Preview. Stand by 40 seconds. Preview. Buona serata a tutti belli e brutti. Niftakru għadi tal-miti kowja kif kien isellem lit-telespettaturi eżatt wara xi intervista u ma nistgħux qed insemmu l-weja wkoll naraw it-tifel tiegħu x'qed jagħmel. Imma naqbdu fuq it-tim tar-Roma għall-bidwet li x-xerif għamlunna waħda tal-Indjani. Imma mid-dera meta tonfoq il-flus fil-pagi u ġib ċerti plejers ta' kalibru malajr ir-rota ddur. Mela bdejna Roma kellna azzjonijiet li kienet għal-bidu tal-ewwel taqsima kienet maqsuma l-logħba. Imma morna fil-vantaġġ b'azzjoni daqsxejn inkredibbli biex inkun onest, ma pretendejx li tkun passiġġata x'ebda logħba minn passiġġata, ma laqas pretendejt li forsi ħambatu daqshekk. Imma kif rajna eżatt kif skorrew il-45 minuta tal-ewwel taqsima, xutt iddevjat, anzi kellu żewġ devjazzjonijiet tefal ir-Roma fil-vantaġġ. Ħriġna għat-tieni ħaf, in the meantime, fit-tieni fl-ewwel ħaf, sfortunatament waħda mill-biżgħat tiegħi ta' dan l-istaġun ġibna ċerti plejers li l-forma fiżika tagħhom ma treġix. U llum kif inhu l-futbol il-fiżika hija importantissima minħabba l-fatt li Renato Sanchez reġa' ħasgwajju muskolari. Forsi għalhekk dan il-plejer qatt ma ppikja, forsi għalhekk dan il-plejer ma Paris Saint-Germain raw kif forsi ħelsu minnu hija dnub li plejer bħal Renato Sanchez kull minnu mitla tal-futbol u anke segwa l-logħb tal-Under 21 u affarijiet hekk fil-passat hija ħassa li plejer bħal Renato Sanchez huwa vera prone għall-injuries. Biss nerġgħu ngħaddu għall-logħba. Fit-tieni taqsima naraw li jiġi l-gowl immedjat li ġab u poġġa lil-lask fid-druqqaw lil-Sheriff, skużawni għax indemin ta' ndejt nara ġiex lobiet ukoll, skużani Kopaj Chris, ħadlek ftit ix-xena, ma jnalax qed jgħid meta jkun hawn dawn l-affarijiet, meta jkun hawn speċjalment iż-żewġ lobiet li nħobb insegwi t-timiet tagħhom, lax qed jinqalleb. Jiġifieri naħseb mhux waħdi ġieli nitferba lobiet fuq screen wieħed. Meta tkun tħobb il-futbol. Tħobb il-futbol in ġenerali mhux sempliċement issegwi t-tim tiegħek biss. Apparti minn hekk għandi t-tifel il-kbir tiegħi wkoll iffissat fil-Liverpool li llum mhux se nsellimlu minn hawn imma għax mhux qed jara għax bħalissa qed fit-trieqtu għax ser jara Liverpool flimkien ma' West Ham għall-logħba li ġej tal-kampjonat huwa fan kbir ta' Salah u allura biex insomlu ftit aġġornament għax għalkemm kellhom il-mobile tagħhom xorta jarhom jiġifieri allura noqgħod insegwi u ngħidlu kif komplejna. Inkomplu fir-Roma. U mbagħad wara draw tal-1-1 naraw saru ċerta sostituzzjonijiet. Iva, huwa importanti jekk inti tikkompeti fuq il-fronti kollha mhux irid ikollok skwadra, imma irid ikollok skwadra mhux tim. Għalfejn? Għax hekk inti taqla. Pereżempju, fil-każ tal-Lubra ġekilna l-Pellegrini li ma labx. Għandek għall-inqas sostituzzjonijiet li huma deni għax hekk kif weġġa Sanchez u mbagħad laħal Bove. Bove li huwa plejer promettenti, naħseb ir-Roma għalkemm kellhom opportunità iċeduh dis-sena
Ippreferew li jċedu plejers oħra imma lil Bove ħallewh fl-iskwadra. U mbagħad rajna wkoll ingressi oħrajn fit-tim li taw dak il-push li finalment bil-gow ta' Lukaku aħna ħadna ir-rebħa meritata. Meritata kienet mistennija iva r-rebħa, kienet meritata. To be honest, naħseb qed forsi intuhom 3 jew 4-1 imma l-lob tal-Ewropa dak l-għandu. Ir-referi reġa'. Sfortunatament l-Italja bżonn li l-politika tar referis jaħdmu sew fuqha. Minix ħanejt li r-referi kien ħażin, biss li għandek plejer bħal Mancini li għaldaq ta' siq rasu u ħalla aktar minn 30 sekonda flok intervjena mal-ewwel biex waqaf il-lob u l-lob propjament waqaf minħabba l-fatt li l-plejers ta' Roma batuh barra, naħseb ma tagħmilx ġieħ għall-logħba. Jiġifieri hemm bżonn li Roma wkoll politikament mhux ir-Roma biss, imma anke il-kontingent Taljan fl-Ewropa semmina ħina. Għax ma jistax ikun li t-timijiet Taljani jibqgħu fil-li kienu forza, fil-li konsegwentament ta' ċerti deċiżjoni kif ġarana lilna fil-final, tgħidu ħadibqa' semmija l-final, ħanibqa' nsemmija. Għax il-final għalija, apparti li kienet misruqa u minix nitkellem bħala bniedem bikkej, imma bidlet l-andament ta' staġun plus li tim bħal Roma li jerbaħ trofew Ewropew hija xi ħaġa fundamentali, speċjalment meta qed naraw li t-tim qed jikkostruixxi ċiklu. Il-fatt li perswas, il-fatt li ċertu players rinomati ma ġewx ma' Roma kienu espliċiti fir-risposta tagħhom. Ma nilabx Champions League, mela ma niġix. Illum il-players semlan tagħhom da erħilhom ċerti players kull rispett li marru ġifieri ġo għas-Saudi li kważi spiċċaw il-karriera tagħhom huma ftit dawk bħal Ibanez u Ibanez imbagħad is-Saudi minħabba l-fatt li Roma fl-opinjoni tiegħi għamlu biċċa xogħol sura li ma saħħewx tim bħal Napli. Għax Napli rridu fortement bil Ibanez imma ir-Roma għażlu jmur is-Saudi minħabba l-fatt li biex ma jsaħħux konkorrent dirett. Issa, il-logħba setet kienet ikkundizzjonata wkoll mir-referi minħabba l-fatt li anke ċertu elementi ta' 50-50 ġew u ingħataw favur it-tim tax-Sheriff, imma fl-aħħar mill-aħħar il-fatt li għandek tim b'esperjenza, tim bi players ta' ċertu kalibru għalkemm qed tilab away dawn jaffettwaw. Jiġifieri il-flus fuq Lukaku tiġabdew irendu u ta' min jinnota wkoll li llum reġa' daħal Belotti li jiena għalija l-vera akkwist tar-Roma din is-sena. Ħafna qed isemmu l-Lukaku, ħafna semmew il-Sanchez u l-Paredes, imma jiena għalija wieħed mill-ikbar akkwisti għamilna r-Roma huwa Belotti, plejer li fis-Serje A u kemm fil-kompetizzjonijiet għalkemm ma kienx daqshekk ta' vetrina minħabba kien jilgħab mat-Torino, dejjem għata figura tajjeb. Jiġifieri ħbieb, hemm bżonn li lil dal-bniedem il-Belotti nirrikonoxxuh u ngħid li hu jkun il-vera rivelazzjoni tar-Roma. Fil-fatt kemm fil-parti tal-għaddiet u anke llum kien viċin il-fatt li kien fundamentali għal-gow ta' Lukaku il-ħadd li għadda. Imma llum kien ukoll viċin li jiskurja ġifieri minn angolu vera tajjeb. Naraw li huwa plejer li għandu l-fjuto del gol minħabba l-fatt kif dar u affarijiet hekk. Apparti minn hekk, nispera issa li qbadna ir-ritmu tant mixtieq, tant mistenni. L-inġeri ta' Renato Sanchez ħadd inħass għax hekk ikollok plejer bħal dak ekstra għalkemm jien ma nikkunsidrax li Renato Sanchez huwa il-pen jew inkella la prima xelta ta' nofs il-ground, naħseb huwa plejer duttili ħafna li jekk inti ħaddaħlu jew ħatibda bihom mbagħad taqilbu jaf jiswa ħafna għall-lob ta' Roma, speċjalment aħna li nilagħbu l-waiting game.
Issa, illum ukoll ħab pjaċir ħafna l-pilastri rajna l-Zvilar, Zvilar ta' min jinnota li kemmu u kemm Lukaku kienu flimkien fil-Akkademja ta' Anderlecht, ta' min ifaħħar ħafna din l-Akkademja. Għax ġeneralment aħna raw ċertu timijiet kbar sewwa, imma li dawn isibu l-plejers lesti. Issa għalija waħda mill-aħjar akkademji li għaw fl-Ewropa hija tal-Anderlecht. Biss naraw kemm sfornaw plejers għalkemm it-tim tal-Belġium ma ġabx xi unur prestiġjuż imma dejjem kien qed ikun hemm fuq livell ta' nazzjonal. Mela huwa importanti ħafna li aħna wkoll nosservaw dawn l-akkademji. Ta' min jinnota li kemm Żviljar, il-gowler tar-Roma, r-reserv li dak kien ġibneħ b'xejn minn Benfica, u kemm Lukaku ħarġu mill-istess akkademja. Ġifieri llum reġgħina rajna żewġ plejers li kienu flimkien f'akkademja daw il-kontribut tagħhom f'din logħba tar-Roma. Fuq Żviljar, ħafna xtaqu li dis-sena forsi ikun hemm bidla fil-gowler tar-Roma Rui Patricio fil-fatt illumina tal-mistrieħ u lab Żviljar kellu prestazzjoni tajba il-ħilu lejn l-aħħar ftit ħassejt qalbi tagħmel bum minħabba l-fatt li kien hemm azzjoni ħareġ u klirja l-ballu minn fuq ras-saħat ir-referi waqaf jiena dak il-ħin ħsibt li tkun xi kol tal-VAR biex imur jara, imma fil-fatt ir-referi mar u wera karta safra lejn il-bankina tax-xerif minħabba l-fatt li protestaw. Ukoll fl-aħħar wara ukoll apparti minn hekk għandna punt ieħor li ir-referi fl-aħħar ftit ukoll wara karta ħamra għall-ewwel kienet safra ma mbagħad fuq protesti daret ħamra u naraw mela li x-xerif fl-aħħar ftit ukoll spiċċaw jilagħbu baxra minn nies. Biss ir-riżultat kien ġie akkwiżitu kien ftit fadalin. Il-ħabib tagħna Marxembri qal li għandna viċi President tal-UEFA biex jiddefendi t-timijiet Taljani. Jiddispjaċini ma middera dan il-Viċi President xogħlu sew mhux jagħmlu għażiż smar. Ma nafx jiena l-President x'qed jagħmel kull rispett, imma nixtieq li kieku sewwa dan it-tim sewwa hemm bżonn li it-timijiet Taljani jiġu tutelati. Nispera li rispondejt għal kumment tiegħek Mark. U meta ngħid tutelati jiena hemm differenza bejn favoreġġimenti favur jew kontra, plus tutelati. Meta il-kelma tutelati, hawnhekk irid nidħol f'daqsxejn teknikalità tal-kelma. U li jiġi osservat li ssir ġustizzja magħhom, imma rix li Taljani kif ġieli kien hemm ċertu perjodu jerbħu għal bil-favoreġġiment. Onestament, jiena kemm bniedem li dejjem soffrejt, orajt bħala tim tar-Roma kemm fl-Italja, kemm ukoll fl-Ewropa, niddejjaq ikun ngħid dawk rep orajt fil-seħeb għal dawk rep ma x'jiswa li terbaħ bl-ingan. Jiena l-affarijiet hu pjaċir nerbaħ għax it-tim tiegħi kien qiegħed hemm. Nemmen li bħalma qedtilkom minn dil-ġimgħa nemmen li t-tim tar-Roma għandna biex naslu mal-ewwel erba' u anke naslu f'kull kompetizzjoni li għandna. Il-calcio mercato għalkemm hemm min beda jmaqdru sakemm ma ġie Lukaku naħseb xorta kien tajjeb ħafna u fil-fatt meta tkellimna fuq il-calcio mercato tajtu foto 9. Lukaku kien iċċira sa fuq il-kejk eħel. Lukaku huwa Lukaku issa nixtieq jekk alla jrid jerġa' jidħol naraħ ma' Tammy Abraham ikollok Dybala, Tammy Abraham, Lukaku mhix ċajta u li nemmen li għalkemm ħadd nieħu l-loan dis-sena naħseb li jekk ir-Roma jirnexxielna nakkwista l-kwalifikazzjoni ta' Champions League plus l-ottimi rapporti li hemm bejn Roma u Chelsea, nemmen li Lukaku jaf isir plejer tar-Roma. Jiddependi wkoll ħafna l-prezz, issa dan għalhekk huwa importanti dis-sena ir-Roma iddaħħlu saqajhom ġo Champions League għax it will be edu or die. Apparti minn hekk ukoll ma rridux ninsew li minħabba kien hemm ċerti affarijiet li ġraw qabel
il-Roma jridu jiskontaw anke ċerti agreements li għamlu mal-UEFA minħabba l-fair play finanzjarju li dik hija bir-rispett kollu farsa oħra għax jien niskanta kif it-tim bħat Chelsea daw m'għamlu xejn. Għaw min nisemmi l-Manchester City. Il-Manchester City biss qed jaħdmu sistema u li rendiet. Jixxu l-players investew fl-akkademja ġifieri qed idawru b'dak il-mod. Imma iċ-Chelsea bir-rispett kollu naħseb hemm bżonn li l-UEFA jieħdu ħsieb li qed jagħmlu. Ir-reġija qed jagħmlu li sinjal biex nieqaf jien ħaħallikom hawn jekk Alla jrid issa niltaqgħu għall-logħba li jmiss tal-kampjonat nispera nerġa' nkun din id-bissima li kelli l-lejla u fil-logħba ta' qabel nawguralkom lejl ta' mistrieħ imma qabel segwu lil kollegi tiegħi Kopaj Chris u Ġan Fenek li ħajaddunna l-kummenti tagħhom u minn hawn ħanaddu għall pubbliċità. Notte. Segwaċi tal-Kamra Sportiva, l-ewwel darba live għal la staġun, l-ewwel darba live fl-Europa League, ġajna bdejna l-logħba ħażina. Però qabel ma nkompli, darba l-ewwel darba tħaret live, nixtieq ngħid welcome lil Karl fil-Kamra Sportiva għal raġuni li qatt ma kelli opportunità nkun qiegħed fl-istess programm miegħu. Karl, proset li kabbart it-tifel li żomm mal-Liverpool. Kabbartu ma' tim tajjeb ħafna u nirringrazzjak jien fisem u fisem is-supporters tal-Liverpool tal-li tajtuna il-Alisson Becker u l-Mo Salah. Għalissa maħniex interessati fl-ebda player ieħor minn tagħkom, għadkom mhux daqshekk dak il-livell għoli, rġajtkom kontu qabel ċajta żgħira, però kemm jien u kemm Karl illum supporters kuntenti rebħunna t-timiet l-Europa League u qatt ma tista' tgħid għax tim forsi ma jkunx imsemmi daqshekk fl-istorja tiegħu u fil-kompetizzjoni oħra illum il-Lask nistgħu ngħidu fl-ewwel ħaf tawna kedda kbira. Kedda kbira kont qed nara barra l-logħba u kelli nervi daqsbal fuq li ġifieri meta l-waitress jew l-bartender x'inhi qed trid drink jew tilha lista t-tieni xejn għax m'iniex burdata li nkompli bid-drink f'idejja nara l-logħba. Però wieħed għandu jgħid li l-Liverpool qed narżhom waħda mhux kont qed nara xi messaġġi li rċevejt personali mill-naħa tal-editur tiegħi. Il-Liverpool it-tieni ħaf bidlu l-logħba. L-ewwel ħaf nistgħu ngħidu li l-Lask lagħbu ferm tajjeb għalkemm m'għandhomx players rinomrati, għandhom players jilagħbu b'dixxiplina kbira, players li mhux il-Liverpool biss għaddew minnha fl-Ewropa dil-ġimgħa. Kien hemm l-Inter li batew ukoll ġo ground tqil, meta ngħid ground tqil l-atmosfera tqil għas-supporters tagħhom. L-Inter kienu lagħbu ma' Real Sociedad, meta l-Inter huma ferm tim aħjar,
Ir-Real Sociedad għal-kemm ġew draw magħhom kienet logħba tqila. Is-City għal-kemm rebħu tlieta b'wieħed bdew l-istess problema wkoll biex ma ninsewx tim ieħor li lab ma' xejn u rebaħ hekk b'4-3 tinsem il-Bayern Munich li laħbu ma' xejn u għaddew b'diffikultà kbira. Imma hija marru lura l-Liverpool illum il-bist il-ger il-vjola. Il-ger third kit li l-Liverpool għalija għadhom ma labux logħba tajba sew bih. L-ewwel logħba li labu b'dan il-ger il-vjola u it-tieni ħaf rajnieh jinbidel għax kien hemm ċertu players ukoll bdew jidraw xulxin. Eżempju, Gravenberch li ħareġ b'injury kienet l-ewwel logħba tiegħu. Gravenberch kienet l-ewwel logħba tiegħu fejn lab ma' Endo u Elliot fin-nofs. L-istess għal Elliot għal Harvey Elliot u l-istess għal Endo. Van Dijk u Konate għadhom ġej minn żewġ logħbiet barra miskuża. L-ewwel ħaf lajna gowl fejn kien hemm Kelleher darba fil-lasti u nista' ngħid li l-Lask għamlu gowl eċċellenti sabiħ missila ġol lasta fejn huma ġew bil-vantaġġ. Samtuna u hemmhekk il-Liverpool kienu fil-pożizzjoni fejn hemmhekk ħadu qata. Fuq quddiem labu Darwin Nunes, lab Ben Doak għad fadallu xi żviluppa għalkemm hemm ħafna supporters li jridu jixtiequ jaraw aktar il-Ben Doak involut, però noqogħdu attenti li Ben Doak għadu żgħir u fadallu xi żviluppa. Fil-fatt wara li Ben Doak inqalgħu daħħal Salah minfloku, Salah kien il-plejer li għalaq il-logħba bl-iskor ta' 3-1. L-aħjar plejer tal-logħba jiena li ħan nikkummentalkom naqa' u mhux ħan nikkummenta ħafna fit-tul raġuni llum li il-Kamra Sportiva għandha tim b'saħħtu ħafna, il-Kamra Sportiva qatt ma kellha programmi bli daqs bajda fis-sens meta nirreferi għal Mixzone fejn żidna l-YouTubers dan grazzi għal Ettadura Antonio Lobela fejn il-Kamra Sportiva għandha fuq 5,000 sew issa likes u segwaċi u dan viċin is-7,000 min is-sers barrajt 5.9k followers qabel ma bdejna l-programm u 5.2k likes għal-Kamra Sportiva di xi ħaġa li mhux ħatibniha mill-lum għal-għada, jiġifieri wieħed jien nammiraħ l-Antonello Bela għall-platform li rama u kif ukoll jiena l-Antonello nammiraħ għax gruppi oħra fosthom jgħin il-grupp tiegħi Copite Crypt u jagħmlu dan biħbiberija sinċira u jiena minn hawn nirringrazzjah l-Antonello Bela, grazzi tal-li tagħti support lill-grupp tiegħi. Grazzi tal-li tajt opportunità li naqgħod miegħek fil-Kamra Sportiva u dan għamluh b'sinjal ta' ħbiberija lejn xulxin u grazzi tal-li forsi erbati moħra tuna Nicolo Barella forsi jiena qatt ma' Liverpool FC. Nejni qed jagħmel l-editu ma insomma. Jien ħan nitkellem naqa' fuq il-players li kellna llum qed jilagħbu l-iskwadra u ħanaddi naqa' ratings kif labna. Jiena l-ewwel ħaf hekk kieku kelli nagħti rating nagħti fuq lil kulħadd ma konniex qegħdin effiċjenti u ma konniex qed nilagħbu tajjeb, però it-tieni ħaf kien hemm kulħadd tal-parti tiegħu. Il-Kelleher forsi ntih għal 6.8 rating out of 10, jien meta nagħti ratings nagħtihom out of 10, kien hemm mumenti fejn forsi fl-ewwel ħaf ma kien sodisfaċenti, però fit-tieni ħaf kien hemm mumenti fejn ġew dawk iż-żewġ saves li forsi evita lil-Lask jiskujjaw. Konate, intih 6.8 ukoll ma kienx effiċjenti l-logħba sħiħa, Virgil van Dijk naħseb kien l-aħjar difensur tal-logħba b'7.8, 6.9 il-Bajcetic illum lab il-logħba ta' right back, Tsimikas 6.9 mutur waqt il-logħba forsi mhux dak il-left back ideali li jibda l-ewwel 11, però meta jilliplejsja lil Andy Robertson il-kapten ta' Scotland jagħmel l-aħjar li jista'. Gravenberch l-ewwel logħba tiegħu dispjaċini nispera li ma weġġax serjament u ntih 7.2 lab il-logħba ta' defensive midfielder verament tajjeb, plejer li ħadu il-Liverpool mant il-Bayern Munich kieku il-bieraħ għadu Gravenberch mal-Bayern Munich kien ikollu ċans ukoll jesperjenza rebħa mal-United, però l-Gravenberch ngħidlu minn hawn taqtax qalbek għandna żewġ logħbiet mal-United żgur dal-istaġun u forsi nerġgħu nagħmlu żewġ logħbiet tajba bħalma minna l-istaġuni li għaddew kontra il-United.
Harvey Elliott tlab logħba tajba, plejer li jibqa' jilgħab kemm jiflaħ u jagħti qalbu għat-tim 7.2, Wataru għandu intih rating ta' 6.6, Luis Diaz kellu l-ewwel half orrendus però mbagħad mhux ħanaqbad u ninsa x'għamel fin-it-tieni half u ntih rating ta' 8 fil-fatt wieħed mill-plejers li skorja b'assist ta' Gravenberch, Darwin Núñez 7.3 skorja minn penalty, Darwin Núñez huwa wieħed mill-plejers tal-futur għal Liverpool u Bendog intih 6.5. U mbagħad ma ninsiex ir-reserves li daħlu Mohamed Salah li biddel Gravenberch intih 7.9 skorja Mohamed Salah, Joe Gomez 6.6 flok Bajcetic daħal pożizzjoni ta' right back, Alexis McAllister, Dominic Szoboszlai u Joel Matip kollha ntihom ir-rating ta' 6.5 għal raġuni li ma kellhom daqshekk feature fil-logħba. Logħba importanti li jmiss għal Liverpool huma l-West Ham United. West Ham United kif nafu m'għadhomx il-West Ham United li kienu l-istaġun l-għadda u għall-logħba l-Liverpool ħatkun kemm xejn waħda mhux faċli wisq allura wieħed ikun qed jistenna lil Liverpool iqumu għall-okkażjoni u jien sfortunatament nisperaw li mhux nkunu hemmhekk peress l-West Ham huma ta' teddida mhux għal City u Liverpool biss, però naħseb dan l-istaġunat timiet kollha. U fuq hekk jiena nemmen li David Moyes kien parti kbira għal West Ham biex iwassalhom f'dan il-livell. U wieħed m'għandux jinsa wkoll li l-West Ham neħħew il-Declan Rice li ngħaqad mat-tim ta' Kert li ħajkun qed jitkellem warajja. Alexander Grima għadu kemm kumment għal interesting comments. L-Alexander Grima nirringrazzjah tal-kummenti. Segwuna dejjem fuq l-FC Malta, nemmen li għandek grupp Alexander Grima bħal m'għandhom bost oħrajn, ħansegwik fuq l-FC Malta, ħanipprova nfittxek fuq Facebook eżatt kif nagħlqu dan il-parti tiegħi min-naħa tal-Kamra Sportiva fuq il-programm Mix Zone. Jiena wkoll inħeġġek Alex Grima tingħaqad fuq il-paġna tiegħi Copite Crypt fejn konna interviews Max Players, intellaw refis u tickets oħra għall-okkażjonijiet ġusti. Nirringrazzja wkoll l-Antonello Bella tal-kumment li tal kulħadd u parti mis-suċċess editor, YouTubers, kittieba, production teams u announcers. Hemm tim kbir fit-tim ta' Antonello Bella u għalli Barella mhux għall-beħ. Antonello Bella kulħadd għandu prezzu. Insomma, Barella għandu futur mal-Inter u nemmen li wieħed mill-players għal-futur tal-Inter u ovvjament mhux għal-nazzjonal tal-Italja wkoll. Jimmy John għalna West Ham qed jilagħbu issa 39 minutes 0-0. Mhux qed insegwiha Jimmy John, però insegwiha aktar tard x'kien jispiċċa programm tal-Kamra Sportiva u kont għadni kemm nara wkoll it-tim tant li sejjer tajjeb fl-Ewropa League il-Brighton sa ftit minuti ilu kienu qed b'xejn, ma nafx għadhomx wieħed b'xejn u mhux qed jilagħbu ma' xi tim tal-livell tajjeb daqshom, jiġifieri never take anyone for granted. U fil-futbol illum il-ġurnata m'għadhomx ismijiet biss u kemm tom fuq flus fuq players, però always be unexpected. Kif għadu kemm qal l-editur 1-0 minn taħt kif ħallejthom qabel programm ma' lejkiet, ġifieri nemmen il-Brighton issa irdu jqumu minn hemm ukoll biex jieħdu l-opportunità fl-Ewropa League. Jiena ħani qafaw ħajkolli pawża qasira ta' riklami wara jekk Mister Żball ħajkun hemm Kert. Skużani editur għax ma smajtekx? ħajkun hemm Kert. Warajja ħajkun hemm Kert bil-rebħa li kellhom l-Arsenal kontra PSV Eindhoven kitab xejn, u mbagħad fl-aħħar tal-aħħar ibaħħar u qed nara l-Kert. Jaw il-ġan jitbisseminaw kurat sieħbi kont il-pożizzjoni s-sena l-oħra. Ġifieri għandek forsi l-ewwel staġun mal-Kamra Sportiva naqabatut u forsi t-tieni staġun tqumu fuq tagħkom. Ma però dejjem dan għadu l-bidu tal-Premier League, għadhom il-bidu tal-kompetizzjonijiet. Tinsewx ġan kontu f'din pożizzjoni s-sena l-oħra fil-bidu ma kontux daqshekk waw u mbagħad bistu l-avversarji tagħkom. Jiġifieri l-importanti kull supporter li jżomm mat-tim tiegħu dejjem ikun hemm fit-tajjeb u fil-ħażin. Jien l-supporters tal-Liverpool ngħidilhom you'll never walk alone u l-segwaċi tal-Kamra Sportiva ngħidilhom grazzi. Grazzi ħafna.
Tajjeb, all right, thank you. Fl-attakki tal-futbol reġa' wasal dak iż-żmien tas-sena u din is-sena ser ikollna novità importanti hekk kif il-logħba tant mistennija minnkom ser ikollha isem ġdid. FC24, il-logħba tal-futbol li Game Breaker ser ikollu disponibbli fi ftit ta' żmien ieħor fuq id-diversi pjattaformi tan-Nintendo għal 65 euro u tal-PlayStation għal 75 euro. Għalhekk nissuġġerulkom tgħaddu fl-istabbiliment ta' Game Breaker ġewwa bil-Kirkara u tirriservaw il-kopja tagħkom FC24 biex ma toħorġux mid-diżappuntati għax l-isem veru nbidel imma l-kwalità u l-eċċitament li se toffri din il-logħba ser jibqa' l-istess ta' dejjem. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El Catalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u aġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El Catalan, ir-ristorant għalik. Co-maker ta' programmi Hormic Zone, l-youtuber ta' Arsenal, fejn ma'kom ħand kont nitkellem dwar il-logħba tal-bieraħ bej Arsenal u PSV l-ewwel logħba ta' gruppi ta' Champions League. Ma nixtieq nibda ngħid billi l-formazzjoni tal-bieraħ rajna tliet tibdiliet li kien mill-aħħar logħba kontra Everton, dawn kienu Nketja, l-bieraħ la Jesus, Havertz, l-bieraħ la flok Vieira, u Trossard lab flok Martinelli, Sindendi Martinelli u weġġa jaf nar il-ħatem possibilità li naraw lura mal-iskwadra. Rridu nistennew naraw. Niġu għall-logħba, il-logħba in ġenerali nista' ngħid li kienet ikkontrollata mill-bidu sal-aħħar mit-tim tagħna. L-ebda mumenti PSV ma kienu naqsek perikolużi li setaw jisfruttaw xi attakk fej setaw morru fil-vantaġġ. Nemmen li d-diviża tagħna reġgħet kienet kompatta ħafna, ma tajniex l-ebda spazji lill-PSV biex jattakkaw u jisfruttaw xi attakk. Nemmen li il-midfield beda id-difiża wkoll u kif ukoll anke l-attakk. Rajna l-attakk il-bieraħ li beda jerbaħ ħafna blalen fuq quddiem bil-pressing tagħna u sfruttajna attakki aħna li konna ferm iktar perikolużi minn PSV. Rajna 4 goals il-ġmil tagħhom, rajna l-ewwel goal ta' Saka bir-rebound, it-tieni goal ta' Trossard, ġmil ta' goal ieħor, it-tielet wieħed ta' Jesus u r-raba' wieħed xut minn barra kaxxa l-ġmil tiegħu ta' Odegaard. Mela, kif diġet, il-logħba kienet ikkontrollata minn kull aspett ġifieri, però nixtieq insemmi punt li ħafna supporters bħali żgur li tkellmu dwaru huwa il-punt ta' David Raya u Aaron Ramsdale. Internament ħadd ma jaf x'inhu jiġri, nemmen żgur li hemm xi ħaġa għaddejja behind the scenes. Però kif sar il-futbol llum, il-futbol sar jaraw ħafna statistiċi, però għal punt ta' irġulija jien fil-fema tiegħi Arteta żbalja ma labx ir-Ramsdale, ngħid għalfejn. Minix ħanneħħel mertu ta' Raya l-bieraħ ħajnieħ b'konfidenza kbira. Kull cross li tawġa l-kaxxa jikmanda l-kaxxa billi jaħtaf il-ballun, jantiċipa kollox li jagħmlu PSV ġifieri, beda jaqra l-attakki tal-PSV.
ma kienux qatt perikolużi fl-ebda ħin, ġifieri rridu nagħtu l-mertu kollu lir-Raja. Però l-punt ta' irġulija nemmen li wara staġun bħal ta' sena l-oħra li Ramsdale kellu impatt kbir. Nemmen li l-logħba ta' Champions League kellu jibda Ramsdale. Nerġa' ngħid, ħadd ma jafx hemm wara Quinty, xi ħaġa żgur għaddejja, però nistennew naraw se jiġri nhar il-Ħadd. Nhar il-Ħadd għandna logħba importanti u logħba kbira, il-North London Derby, u l-ħadd jaf kemm logħba importantissima għall-klabb tagħna. Tista' tgħid l-ikbar logħba fl-istaġun, ġifieri. Irridu nistennew naraw minn daw ħajkun qed bejn il-lasti tat-tim tal-Arsenal. Mela, ħaniġu nitkellmu dwar il-logħba, kif diġà id-difiża, rajna l-Ben White, Saliba, Gabriel u Zinchenko li bdew jilagħbu ferm fl-olin fil-tliet kwarti tal-pitch, kienu ferm kompatti flimkien, kellhom ħafna spazju fejn jaqsmu ġifieri wkoll u kif ukoll ftit li xejn kellhom xi jagħmlu u tista' tgħid tant li l-logħba żammejna kif ridna aħna, ħallejna t-tempo dejjem l-istess, tista' tgħid ftit li xejn rajna l-PSV jimmeċċjaw it-tempo magħna u kif diġà qed qatt ma kienu perikolużi. Il-midfield Havertz il-bieraħ kellu logħba pożittiva ħafna, vera ma skurjax, però l-Blallen li beda jerbaħ f'nofs il-pitch u l-mod kif beda jżomm il-ballu beda jagħtina nifs ukoll biex nitilgħu u navvanzaw iktar quddiem. Nemmen li kellu logħba ferm pożittiva. Rajna Rice ġajna strumentali fin-nofs, l-ebda żball fl-ebda mument, plejer konsistenti ħafna. Ġifieri dak li Rice huwa pedina importanti u jibqa' jkun plejer importanti fit-tim tagħna. U nemmen li iktar kemm ħajkollu iktar ħin biex jilgħab, iktar ħanaraw Declan Rice x'kapaċi iktar joffri. Martin Odegaard, kulħadd jaf kemm huwa plejer eċċellenti fin-nofs, kreattiv, u kil passes li jagħti fi-channels, il-ballun li jiġbor u jitla' bih ukoll, jagħti iktar ċertu freedom lill-wingers tagħna. Saka u Trossard il-bieraħ li setħaw ferm, setgħu jmorru iktar għall-asta kieku riedu, però kulħadd fil-logħba tagħna nippruvaw nikkomplikaw ftit billi nqasmu iktar mis-soltu, però l-bieraħ throughout the game nemmen li rajna t-tim ta' Arsenal kif kien is-sena l-oħra bħala futbol, dak il-futbol fluenti, dak il-futbol dirett u l-goals żgur li kien jimmeritana ġifieri li niskurjawhom. Gabriel Jesus, rġajna rajna logħba pożittiva Gabriel Jesus, il-bieraħ il-kontroll tiegħu, il-finess, l-skill, l-abilità li jdur, best player tħol ġar kaxxa jħabbad il-ballun, jisib l-ispazju, kulħadd jaf kemm huwa plejer importanti għalina. Mhux ħandaħħel mertu ta' Nketja, però on the day Gabriel Jesus huwa żgur starting 11 bla ebda dubju. Il-mentalità tiegħu hija ferm ta' grinta kbira li beda juri. U kif ġat fil-mentalità tiegħu, il-mentalità tiegħu hija going forward. U jirbaħ il-ballun ukoll minn quddiem u kapaċi jisfrutta xi ħaġa u joħloq xi ħaġa perikoluża għat-tim tagħna. L-aħħar punt nixtieq ngħid, kulħadd jaf li ġejjin 4 logħbiet oħra diffiċli, ħanilagħbu kull 3 ijiem tista' tgħid issa. Wara nhar Aħad ma' Tottenham
u matnilna l-erba fil-Carabao Cup mal-Brentford. Ġifieri nemmen li il-coach irid jagħmel ċertu tibdiliet importanti li jkun hemm rotation fit-team, anke plejer jistrieħ ukoll għax ħafna lob xulxin tkun trid tara iktar players. Jalla naraw iktar Smith Rowe li llum l-bieraħ parti ġifieri mill-logħba wkoll u daħal ferm tajjeb, Ryan Nelson ukoll, Jorginho, players kollha importanti wkoll fit-tim tagħna. Jalla nkomplu sejrin hekk u immorru issa għall-logħba tagħna li ħadd kontra Tottenham. Dak kien kollox, grazzi u nsellem is-semmija kollha. Mela, insellmu lit-telespettaturi tagħna, ovvjament il-United reġgħu qed jinkwetawni xi naqra żejjed aktar mis-soltu. Insellem lill-kollegi YouTubers tagħna wkoll, ovvjament kollha ferħanin, kollha rebbieħin barra jien. Nippruvaw xorta kemm jista' jkun nżommu atmosfera ferriħija u xekk. Mela, il-logħba tal-bieraħ ovvjament labna ma' tim ġgant, tim li għandu storja kbira tista' tgħid, tim li dejjem kien hemm mat-tazzi, dan it-tim il-Bayern Munich rebħinna bl-iskor ta' 4-3. Ta' min jgħid li 3 mill-4 scorers tal-Bayern Munich 3 ex-Premier League. L-aktar wieħed riċenti huwa Harry Kane, kif kulħadd jaf. U tista' tgħid fl-ewwel ftit minuti kellna ċans li niskurjaw. Kellna azzjoni ta' Pelistri, ġifieri, li minna ovvjament ma ħadna xejn. U sa dak il-ħin il-lob kien għadu xejn b'xejn. Fit 28 minuta jasal l-ewwel gowl tal-Bayern Munich minn Sane. Gowl tista' tgħid minn ħanuża l-kelma paprata ta' Onana. Goler li naħseb ħafna nies jaqblu miegħi li ovvjament għadu jibda magħna u sissa ma tantx kellu wirjiet feliċi sfortunatament. Onana qiegħed kien għadu ġej minn staġun stupend din s-sena l-oħra ovvjament mal-Inter. Din is-sena mill-lider ħajkollu għad ma jibsa u jekk fejn fis-Serje A kien ikun dejjem tista' tgħid wieħed mill-protagonisti mat-tim ta' Inter, kif ovvjament naħseb anke Antonello jaqbel miegħi, insellimlek Antonello minn hawnhekk. Magħna ovvjament għadu ma sabx saqajh. It-tieni gol jasal minn Gnabry, ex-plejer ta' Arsenal, post l-oħrajn plejer jien personali oġobni ħafna. Ovvjament plejer li tista' tgħid pruvat fil-Ġermanja u hekk dħalna għall-ewwel ħaf fil-verità dħalna għall-mistrieħ bl-iskor ta' 2-2.
Ma l-ewwel ftit minuti tat-tieni taqsima jasal il-gowl ta' Hoyland jekk dal-weekend li għadda Hoyland skurja mal-Brighton imma l-gowl ġej mħassar il-bieraħ il-gowl kien konvalidu u ovvjament għalkemm tlifna xorta ninsab kuntent li l-attakkant Hoyland skurja l-ewwel gowl tiegħu kontra tim daqshekk qawwi. Ftit minutu wara tista' tgħid fil-53 minuta kellek azzjoni ta' handsball. Fl-opinjoni tiegħi ukoll iva kien penalty eħe. Ir-referi għamel deċiżjoni tajba u hemmhekk l-eks attakkant ta' Tottenham Harry Kane jagħmel l-iskor 3-1. Sa dan il-ħin il-partita kienet fil-verità il-ħin kollu l-azzjonijiet miż-żewġ naħat, fil-verità Bayern Munich il-ħin kollu kienu daqsxejn aħjar, nammettu. U jasal l-ewwel gol ta' Casemiro għat-3-2 fl-88 l-istess ftit minuti wara duet player Franċiż 19-20 sena jagħmel l-iskor 4-2 u hemmhekk tista' tgħid kienet intemmet il-partita għalkemm Casemiro skurja t-tieni gol personali tiegħu u t-tielet gol għat-tim tal-United biex il-partita ntemmet fl-iskor 4-3. Stajna ġejna draw, fl-opinjoni tiegħi kienet partita li setat marret kull naħa, imma ovvjament diżappuntat b'telfa oħra biex tista' tgħid komplejna mal-prestazzjoni daqsxejn ħażina li bdejna biha. Nixtieq insemmi wkoll li bħalissa hemm instabilità anke ma' ċertu players kif kulħadd jaf għandek il-każ ta' Sancho, il-każ ta' Anthony, ovvjament dawn il-każijiet kellek ta' Greenwood ftit qabel dawn il-każijiet ovvjament ma jgħinux lejn ġifieri lit-tim tagħna u kif ukoll lis-supporters tagħna. Ovvjament nies bħal Kopajt insellimlu minn hawn Chris jieħu xi daqsxejn pjaċir ukoll, b'mod sportiv insellimlu minn hawnhekk għalkemm aħna mhux sejrin tajjeb aħna labna fil-Champions League u ma tista' tgħid labu fl-Europa League, però ovvjament it-tim ta' Liverpool bħalissa għaddej minn prestazzjonijiet tajbin u wirjiet pożittivi. L-istess nista' ngħid għall-Arsenal ukoll, insellem il-ħabib tiegħi Kert hawnhekk. Bħalissa ovvjament it-tim ta' Arsenal qed juri l-kapaċitajiet tiegħu u kompla fejn ħalla l-istaġun li għadda fejn tista' tgħid seta' jiċċallenġja wkoll għar-reb tal-kampjonat. Il-logħba li jmiss hija kontra l-Burnley, issib flaxija fid-9. Forsi indawru naqra r-rotta, nkunu daqsxejn aħjar u ovvjament forsi jaslu 3 punti, Burnley għadhom bla rebħa, però ovvjament Burnley home, United away, ir-riżultat jista' jmur kull naħa. Nixtieq li wkoll jirritornaw ċertu players għax għalkemm maħniex sejrin tajjeb għandna ħafna injuries, mhix forsi skuża li qed ngħid imma għandna nofs it-tim għadna nibdew l-istaġun li qiegħed barra bl-injuries, jiġifieri dawk ma jgħinux, l-akkwisti l-ġodda Mason Mount Amrabat ġifieri imweġġejn, Varan fuq wara, Luke Shaw, Malasja, ġifieri weġġa Harry Kane, weġġa Harry Maguire, l-istess Harry Kane u Harry Maguire, l-istess livell. Għalkemm it-tnejn jilagħbu mal-Ingliżi u t-tnejn jibdew, ġifieri. Imma ovvjament Harry Maguire ukoll jinsab imweġġa, Lindelof fuq wara ma' Lisandro Martinez fl-opinjoni tiegħi m'hemmx dik id-dynamika u il-connection mhix taħdem. Nistennew naraw ovvjament ir-ritorn ta' ċertu players forsi għall-logħbiet li ġejjin, jiġifieri dan ix-xahar mbagħad għandna tnejn mal-Crystal Palace, it-tnejn diffiċli ovvjament, waħda Carabao Cup u l-oħra tal-League. U bekk jiġifieri nemmen li kif qal Chris ukoll qal tajjeb is-sena l-oħra bdejna fuq nota negattiva. Fil-verità spiċċajna għadna l-Carabao rajt mixi
Champions League, imma tazza ixini. U ovvjament spiċċajna t-telet post biex aħna tħanna Champions League tista' tgħid u t-tim tiegħi jilgħab kull nhar ta' tlieta u kull nhar t-erba' u issa li jibdew it-teledrammi fuq it-television jekk ikun hemm xi ħaġa l-ħamis, mhux kulħadd ikun jista' jarhom. Insellem lit-telespettaturi, mela xi ftit rimarki qabel ma nagħlaq dan il-kollegament. Mela, infakkarkom li nirixtieq nirringrazzja skużawni l-sponsors tal-Kamra Sportiva li huma El-Catalan, The Barber Room, Spaces u Game Breaker. Infakkarkom ukoll fil-YouTube channel, il-channel li fih taraw kollha dawn ix-xandiriet rekordjati tista' tgħid dejjem qegħdin hemm u dejjem huma aċċessibbli għalikom li tkunu tixtiequ tarawhom u nħeġġixkom biex tkomplu taraw il-programmi tagħna, programmi interessanti ħafna li kull ġimgħa tista' tgħid kważi kuljum ikonna xi ħaġa għalikom it-telespettaturi u s-segwaċi kemm fuq Facebook, social media u kif ukoll fuq YouTube. U nixtieq infakkarkom ukoll li il-programm li jmiss ħajkun għada fis-sitta il-ġimgħa tista' tgħid il-Kamra Sportiva fejn Lorjana Brinkat se tgħidilna xi programmi ħajkonna fil-ġimgħat li ġejjin u ovvjament nibqgħu nemmnu bħala supporters tal-United finalment li konna naqra ċaqliqa f'dan l-istaġun forsi nifirħu ftit ukoll għax kulħadd qed jifraħ barra aħna bħalissa. Nirringrazzjakom u ntikom il-komplament tal-lejl it-tajjeb. Grazzi.